Il-baġit tas-sena d-dieħla juri l-impenn li għandu l-Gvern ikompli jtejjeb is-settur edukattiv b'investiment kontinwu li qed issir fl-infrastruttura. Dan intqal mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima fi żjara fuq il-lant tax-xogħol li qed issir fl-iskola ġdida fl-Imsida. Il-Ministru tkellem dwar il-proġetti li qed isiru bħalissa mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada mifruxa mal-pajjiż biex jinbnew skejjel ġodda u jkunu modernizzati waqt li jitkabru oħrajn. Fi-skejjel oħrajn qed issir reġenerazzjoni sħiħa biex dan ix-xogħol kollu jwassal għal ambjent edukattiv modernu aħjar għall-istudenti u anke l-edukaturi tagħhom. Issa l-budget li fost oħrajn jagħti inċentiv għal dawk li jkomplu jistudjaw, tisħiħ fl-istipendju għal kulħadd u r-riforma biex tinċentiva ċerti setturi bħal dawk li jridu jsiru għalliema f'numru ta' suġġetti u bħalma hu l-investiment infrastrutturali. Dan l-investiment se jwassal biex l-Imsida jkollha skola ġdida b'madwar 40 klassi, 26 klassi normali u għatta klassijiet oħrajn għal suġġetti speċifiċi. L-iskola fl-Imsida se jkollha wkoll ċentru għal ħarsien ta' tfal, librerija pubblika u sala. Din l-iskola wkoll se jkollha partijiet minnha miftuħin għall komunità u taħt l-iskola hemm ukoll parkeġġ għall karozzi fuq żewġ livelli li jesa madwar 180 karozza. Dan il-proġett qed isir b'investiment ta' madwar 22 miljun euro u se jkun parzjalment iffinanzjat mill-Pjan ta' Rkupru u Reżiljenza tal-Unjoni Ewropea.